Il-leġġenda ta' 3 siġriet. Fuq muntanja għolja kien hemm 3 siġriet. Billi kienu għadhom żgħar, kienu ta' kuljum joħolmu dwar ser isiru la jikbru. L-ewwel siġra, waqt li kienet tħares lejn l-istila li leqqu fis-sema ta' filgħaxija, kienet toħlom li ser issir dik il-kaxxa kbira li fiha jpoġġu t-teżori. Diġà kienet timmaġina kollha deheb, djamanti u ġojelli. It-tieni siġra kienet titfa' l-ħarsa tagħha fuq in-nixja tal-ilma li kien hemm ftit il-bogħod. U hi kienet toħlom li ssir vapur. Kienet toħlom li ssir vapur kbir u b'saħħtu li jbaħħar fl-oċean u madwar id-dinja. It-tielet siġra kienet ħobba ħafna l-muntanja u kienet ta' kull darba tħares l-isfel u meta tara li n-nies tar-raħa li jaħdmu dejjem għaddejjin, hekk kienet tixtieq li tibqa' magħhom u ma tħallix il-muntanja. Hi kienet toħlom li tikber u ssir siġra kbira, twila, biex imbagħad kulħadd iħares lejha u waqt li jħarsu lejha twila jibqgħu jħarsu lejn is-sema u jiftakru f'dak li ħalaqhom. Għadda żmien u s-siġar kibru. Darba fuq il-muntanja telgħu 3 irġiel bil-mazza f'idejhom. Dawn bdew iħarsu lejn dawn is-siġar kbar u għoljin. Wieħed minnhom hekk tefa' ħarstu fuq l-ewwel siġra u beda jdur magħha. Beda jaqtagħha. U għalkemm weġġet xi ftit, is-siġra kienet tħossha ferħana. Issa bdiet tgħid, żgur li se tkun il-kaxxa l-kbira tat-teżor kif dejjem ħolmot li tkun. Raġel ieħor wara li kejjel it-tieni siġra ukoll beda jdur magħha biex jaqtagħha u joħodha biex jagħmel xi ħaġa minnha. Din bil-ferħ li bdiet tħoss lanqas biss tat kaslu ġieħ għax aktar bdiet toħlom kif ser issir dak il-vapur kbir u b'saħħtu li dejjem ħolmot li ssir. Skont hi, ix-xewqa tagħha kienet ukoll se ssir realtà. It-tielet siġra biss ma kienx kuntenta. Għaliex ir-raġel ieħor wara li ħalla lil sħabu jażlu li ma siġra riedu, bla ma ħares u fela xejn, dar fuq it-tielet siġra u beda jaqtagħha. Għal xejn bkiet u għajtet għax fradda ta' salib. Kienet mal-art dejn it-tnejn l-oħra. Kemm ferħet l-ewwel siġra meta sabet ruħha ma' strudaxxa. Dan mill-ewwel għażilha u beda jibnija bħala kaxxa. Imma ħej, ma bnijiex bħala kaxxa li dejjem ħolqmot li tkun. Il-mastru daxxa ħareġ minna maxtura li minna kienu ser jibdew jieklu l-annimali. It-tieni siġra ukoll ferħet meta r-raġel li qatagħha ħadha viċin ix-xatt. Issa żgur kienet ser issir dak il-vapur b'saħħtu li dejjem riedet li ssir. Imma ħej, kemm tħassret lilha nfisha meta bdiet tara li bl-injam tagħha kienet qed issir biss daqsxejn ta' dgħajsa u li żgur ma kienx ser tintuża fl-oċean. Ma kienx b'saħħitha. L-apposta kien se jkun fi xmara jew fl-għadira li kien hemm viċin. U t-tielet siġra ħadd ma seta' jsabbara. U aktar tħawdet meta lilha qatawha f'biċċiet u stivawha ġo kamra flimkien ma' njam ieħor fid-dlam. Issa żmien beda jgerbeb. U
3 siġriet kienu kważi nsew ix-xewqat u l-ħolm tagħhom. Jum fost l-oħrajn, fl-ar tal-annimali li fih kienet qiegħda bħala l-maxtura l-ewwel siġra, daħlet kopja. Kienu jidhru għajjenin u fuq kollox il-mara deret li kienet waslet biex ikollha tarbija. Hemm qadet is-siġra issa bħala maxtura tħares u tosserva. Ħin bla waqt semet il-biki. U iva, ġofija, poġġewla t-tarbija. Dik it-tarbija li kienet għadha kif twildet. Ma baqgħetx il-maxtura maħmuġa issa? Issa le, issa bdiet tleq fid-dawl tal-istilla kbira fid-daħla tal-ar u mid-dawl ġej mis-sema. Issa femet l-ewwel siġra li l-ħolma tagħha saret realtà. Għaliex issa kienet qed tiġġor teżor prezzjuż. Anzi, kienet qed iżżomm fiha l-akbar teżor fid-dinja. Lejl minnhom raġel li kien jidher għajjien u ħbiebu telgħu fuq id-dajsa ċkejkna li kien hemm fix-xatt tal-għadira. Ir-raġel li kien jidher għajjien minnu fih raqat, waqt li l-oħrajn bdew jaqtfu u jduru fuq ix-xmara. Fid-daqq il-ħin tqum tempesta. Id-dajsa ċkejkna flimkien mal-possiġġieri ta' ġofija bdiet tisfen mal-mewġ. Bdiet tibża li ħadd tispiċċa ħażin għax kienet taf li ma kienx ta' saħħa kbira. Fsalt minnhom ir-raġel li kien rieqed. Issa qam u qam bil-wieqfa. Fetaħ idejh u sikket il-mewġ. Sikket ukoll ix-xita u anke r-rieħ b'mod li waqgħet kalma kbira. Id-dajsa ċkejkna li ma kienx ħlief it-tieni siġra indunat li dak li ħolmot issa kien seħħ. Veru ma saritx vapur kbir u lussus kif dejjem ħolmot? Immiva, fuqha kienet tiġġor raġel importanti ħafna. Kienet tiġġor lis-sultan tas-sema u tal-art. Kien il-ġimgħa. Meta li t-tielet siġra ċaqalquha u qajmuha mir-raqda tagħha. Raġel goff u bla grazzja qabada u poġġiha fuq spallejn raġel li kien imbenġel u mimli dmija. Kemm iddejqet meta fuq spallejn ir-raġel għaddiet minn toroq fost in-nies jgħidu rrabjati. Bdiet hekk tobgħod lilha nfisha. Speċjalment x'kien soldat beda jsammar fuqha lil dak ir-raġel li ftit ilu kienet iġorra fuq spallejh. Ħassitha bla qalb u muġuha. Aktar u aktar meta dan ir-raġel miet fuqha. Imma mbagħad sbieħ il-ħadd filgħodu l-art bdiet titriegħed taħta. U t-tielet siġra hawnhekk fehmet li iva l-imħabba tagħha rebħet. Din l-imħabba bidlet ukoll il-futur ta' din is-siġra. Il għaliex għalkemm fuqha miet raġel li ma kien għamel xejn ħażin, kienet se tibqa' hemm biex bil-forma ta' salib li sabet ruħha tfakkar lin-nies fl-imħabba tagħha li għandu għalina l-koll.